Nilqawkom lura magħna fil-program 2030 u hawnhekk se ngħaddu għall-ewwel paġna tagħna. Jiena f'din il-paġna se niftaħ in-numru il-linja tat-telefon, in-numru tagħna huma 52102057. Hawnhekk aħna se jkollna kompetizzjoni tista' tkun marbuta wkoll ma' din il-paġna tagħna, tajjeb. Nilqa' miegħi jiena lil Michael Stivala, kif ukoll il-Josephine Mahoney, kif intom? Insellimlek grazzi tal-istudintna dal-programm. Insellem lit-telespettaturi ta' dan l-istazzjon u nisperaw li nieħdu gost f'dawn il-ftit minuti li għandna inżommulhom kumpanija. Nassigurak li ħanieħdu gost, nitkellmu flimkien u jiena verament kuntenta li l-qajtu l-istedina tagħna. Grazzi. Tajjeb, Michael, kif inti? Jiena mhux ħażin, nispera li inti tajba wkoll u s-semmija tagħna wkoll. U fl-istess ħin nirringrazzjak tal-opportunità li tajtna. Il-qalb, il-qalb. Hemm qajduna daqsxejn minn fejn intom hekk ta' malajr qabel nibdew. Mela, jiena minn Naxxar. Tajjeb. Naħdem bħala Working Supervisor Mater Dei ma' kumpanija Servizzi Malta tieħu ħsieb it-tindif tal-isptar kollu. Jiena ma ngħidlek minn fejn jiena għax minn dort Malta kollha tajla qalbi. Jiena twelit l-isla. Imma ta' 5 snin morna noqogħdu taslima fi żmien il-gwerra tajt kemm ġrejna postijiet, fl-aħħar spiċċajna taslima. U issa qiegħda ngħix il-mosta. Proset, tajjeb, tajjeb ħafna. Mela, aħna llum qegħdin hawnhekk propju biex nitkellmu dwar il-kumpanija il-ħna ferriħa. Għajdu li xi ħaġa dwar din il-kumpanija nibdew minn hemmhekk. Mela, il-ħna ferriħa hija kumpanija li bdiet f'Diċembru 2012. Kienet tellat l-ewwel serata tal-miliet. Mbagħad jiena kont tħalt magħhom f'Settembru tal-2013. Dak iż-żmien konna ħantellaw il-kummedja it-tixta Carmen Abdilla ta' Charles Clouse. Kienet l-ewwel produzzjoni li jiena għamilt ma' din il-kumpanija. U issa grazzja tal-għadni magħhom s'issa. Kemm ilha mwaffa din il-kumpanija? Kollox ilha sena u 3 xhur. Sena u 3 xhur, tajjeb ħafna, tajjeb, tajjeb. U l-isem il-ħna ferriħa minn fejn oriġina eżatt? L-isem kien oriġina fil-bidunet, jiena ma kontx magħhom fil-bidunet. Għal-bidu kienu għamlu serata biex jippruvaw l-imsida billi s-sindku Margaret Baldacchino Ċefaj kienet talbet li d-direttriċi li Carmen Galia biex ittella serata għal-Misidjani. Sawa. U imbagħad Margaret kienet ħarġet bl-idea li jkun hemm isem. U meta bdew jiġu l-atturi konna ddeċidejna illi aħna barra li nieħdu gost aħna rridu nagħtu gost lill-pubbliku. Eżatt. Dawk in-nies li ġejjin jarawna. Tajjeb. U allura ma tistax tagħti gost lill-pubbliku jekk inti ma tkunx happy mal-kumpanija. Allura konna ħriġna bl-isem ta' il-ħna ferriħa. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Irridu ngħidu wkoll li intom għandkom play fil-viċinu x'hekk? Għandna play din il-ġimgħa kombinazzjoni forsi Josephine tista' titkellem ftit fuqha wkoll. Iva, għanna kummedja ħelwa ħafna ta' Sam Del Ceppo. Sam Del Ceppo u għabnidem maruf ħafna l-kidba tijaw. Għamil ħafna u koll television plays. Ġifiri għandu l-pinna tijaw meċċeja u li tħu gost bija. Iva, u dil-kummedja sessir fil-nar il-ġimgħa 5 ta' xar. 6 ta' Marzu. Fis-sitta ta' Marzu l-ewwel musessir l-imsida fl-iskola primarja Santa Teresa u l-għada issir fradigu. Ġifieri għandna qegħdin nitkellmu fuq nhar il-ġimgħa u s-sibt li ġej. Ekku, ekku, iva. U l-ħsieb wara dan kollu huwa biss illi jagħmlu karità u jiġbru flus l-atturi ħadd ma jitħallas. Anzi, joħorġu flus minn butom imsiken veru ammirajtom. Joħorġu flus minn butom għal dak li kun hemm bżonn u l-flus li daħlu dejjem imorru għal karità. Jiena ili naf lil Michael xi 9 snin ilu. 9 snin hekk. Kien ġi għandi biex nisilfu xi videos milli għandi tal-plejs tiegħi u kien speċi ammiratur tiegħi u ma kontx naf li r-reċ taw iħobb din l-arti. U biss minn sirna nafu l-xurxin, u mbagħad meta beda jaħdmu l-plejs, bdejt nisilfu l-ħwejjeġ għax għandi ħafna ħwejjeġ tal-palk u parrokk
ki u xnafin, li kunem bżon fejn istanajnu, dejjem najnu. Għalix li għedin jamlu, għed jamlu għat ta' karita biex jifferħu l-nis, u ma jifferħu koll, u fl-istess ħin forsi jistaw jajnu għom minn dawk li daħlu. Xie sema zatt il-play għallura? Il-komedja jisema Nino u Poli ħarbtu sptar. Nino u Poli? Iħarbtu sptar. Iħarbtu sptar, interessanti. Ija komedja illi sem delċe pokin jilu ħafna li kitiba. Jiena kontrajta meta konta għadni tifel żgħir. U bħala komedja, ija komedja ħelwa ħafna u nista' ngħid illi kienet għamlet impatt fuqi għall-karattri li għandha, l-istorja, kif tiżvolġi l-qoddim. U fi żmien il-miliet kont esprimejt ix-xewqa tiegħi ma' Carmen u ma' ħbib oħra u kont qed tilhom fuq din il-play, kont qed tilhom nixtieq nitellaħħa. U għandi l-ħsieb li nikkun tagħtiha lil Semdel Ċeppo. U kont ikkun tagħtihu, kont qed tlu fuq il-kumpanija tagħna, kont qed tlu li serata minnhom se tkun ta' benefiċenza għall-karità għall-tfal li għodu fl-Istitut tal-Fraddiegu. U kien tagħni l-permess biex intella l-kummedja minn hawnhekk insellimlu ngħidlu grazzi tal-opportunità li talili u l-isħabi l-atturi l-oħra. Jiena malli stedinni jiena kont ngħidu kikolkom bżonn xi ħaġa, ma ma mmaġinajtx, jiena mmaġinajt xi partiċella f'erba' kelmiet. U mbagħad ġi u tani parti. Mhux sħiħ. Imma hi aħna l-atturi nintilfu, ninsaw l-età, ninsaw kollox. Alla jbierek. U ħadd gost li mort, ħadd gost għax sibthom erba' min nies veru iddedikati u għalkemm għadhom jibdew. Da jippromettu ħafna, ħafna jippromettu, jalla jibqaw sejrinek l-qoddim. Għandhom id-direttriċi Carmen Galia, mara tal-affari tagħha, serja ta' disċiplina li żommhom tajjeb. U fost daw il-prinċipjanti hemm ukoll Sandro Vella. Sandro Vella u koll ilu jaħdem fuq il-palk. Sandro niftakar għandi kull ewwel darba li ħdimt miegħu meta għamilt is-sensiela Wenzu Rosi fuq it-television. U mbagħad għamilt sensiela oħra miegħu is-salib tal-fidda. Ġifri bniedem u huwa għamel iżjed mbagħad. Imma bniedem li għandu l-esperjenza. Ġifri aħna t-tnejn dik l-esperjenza ngħinu lil dawn l-erba' turi l-oħra. Naħseb li għandha toħroġ kummedja soddisfaċenti ħafna. Aħna għandna feature żgħiru x'hekk. Nitlob id-direzzjoni jekk jogħġobha forsi x'meta tkun tista' titfaħħolna ħalli naraw xi ħaġa minnha jekk anke l-kurzità. Tajjeb, hawnhekk qegħdin naraw il-post. Bonġu, signorina! Bonġu! Bonġu, Mrs. Borge! Itħol! Irbaw! Ej, Gini! Udli daqsxej dasta qajja ma niflaħobx. U ħadda fim. Nisfi ħafna ta' għara kemm għandi ċajt u kemm għandi arja. Imma għabda l-affarijiet m'iniex kapaċi. Komplix tagħmilni aktar nervuża milli jien ta'. Nista' nkun naf x'qed dħakħalt frażek. Min ġi għajlek li għandi grazzja ma' Nino tiegħek. Barra mis-sija ta' bil-ħin. Mrs. Borge stess qalt li Nino tiegħi miġnun għal warajk. Imma ħalek żbalja x'mhux veru salib. Issa x'daħħal frażu Nino tiegħek? Dik ħaġora. U s-sara, ħallina minn dan il-ħafna paroli fil-bojt, għax hemm barra hemm pandemonju sjeħ biex ifittxu l-Nino tiegħek hekk joġbok u aħna jeħtieġ li morru biex inkomplu nfittxu wkoll. Isma' hi! Jien ma tantx nista' noqgħod niġrita u tilgħu niżla isfel. Għaliex? Ngħidlek il-verità, qatt li kemm żanżar panċira ġdida, inkella nagħmilha trieta! Minn dik skuża. È importanti ħafna l-inti tagħti semeħ ukoll b'dit tfittxija poi. Ejja ħa mmorru. Iva, ejja ħa ngħidlek diema l-ajr ejja mela. Mela tal-lejl bella, erġajt ħlomt b'Nino tiegħi. Ħlomt li kont qiegħda fi ġnien. Nixxemmex bit-tupis li xtrajt is-sena l-oħra. Ġnien ta' Eden. U le ħejt stin skin, tibdix tħawa tajt biex ma ngħidlek xejn. Eden bil-bikini wkoll. Mela, kont qiegħda mitlufa naħseb fuq iż-żwieġ tiegħi ma' Nino. Kelli qalbi bella, bdiet tħabbad qisha nagħal taż-żiemel maħrub. Mela Gawrija, waħdek u daqshekk jieled minn tulorok sewta għax għandek riħa ta' kadavri. Ejja, ma dani xuga ma' ħamorru. Ħamorru l-enorfu, ba! Ej!
l-lin tijaj! Xmanta t-ditto ti? Mela min sibtni bil-lannes? Xmanta t-dikonti l-ditto ti xitana ji? Għamjien, għazizim xajtan! Mux differenza min bil-lannes? Xieġifi, xieġittaj prijati! Bak, ġitu kol zitaw, u għalħan izbidlu xie u tal-lemmi, għalli nisimaw jitkellem bil-Inglis. Naħseb li bil-Inglis kellem ħafna miħad, tinsiex daħ mixtri minn taslima u taħfibli, taslima mdorijin jitkellem. Da zgur, imma kif skont kif għalli ninu, bil-Inglis, il-rakkuntalu, nisnu għal ta' semanani, u b'apparti me li għajlu stupi. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are... Mela dal-lejl, erġajt ħlomt biħ. Ħlomt, illi konna jina uwu, mish ħotin fuq il-sodda, u konna... Aj! Ekta ta' messens, ekk il-ħolma t-rakkonta lilu, signorina! Kassallo! Tidher interessanti immens, eh? Hija kummedja li tnissilek bis-sima. Iva. U tnissik ftit l-inkwiet li kulħadd ikollu. U ħaġa oħra hi, jiena nemmen ħafna fl-anzjanità attiva. Minu tampari jew iżgħar minni akbar. Dement li jiflaħ m'għandux joqgħod bil-qiegħda ma jagħmel xejn u jaħseb fl-inkwiet għax kulħadd ikollu l-inkwiet tiegħu. Għandu jipprova jqum barra li jkun qed jagħmel ġid lilu nnifsu għax iħaddem ġismu jħaddem il-menti tiegħu. Ikun qiegħed iferraħ lil ħadd ieħor. Hawnhekk qegħdin naraw ir-ħadd ukoll, hawnhekk qegħdin waqt ir-rehearsal sajdu li jintu. Iva, hawnhekk qegħdin naraw lil Josephine Mahoney ma' Jean-Claude Borch. Tajjeb, jina qed nammira wkoll Josephine bħalissa li għalkemm għandha l-età tagħha, għadha tagħti sim tagħha volontarjat, mhux ħaġa sabiħa, li aħna ngħinu volontarjament vera, soddisfazzjoni li wieħed ikollu iva. Hija inspjegabbli hux hekk vera. Ħafna. Tajjeb. Għattu li wkoll fost ħafna plejz li għamiltu, tajjeb Michael, għamiltu it-tix ta' kamera nabdilla, għajdu li xaġġa d-raġi kvera sabiħa. Fil-fatt kienet l-ewwel produzzjoni li jiena ħadsem fija mal-kumpanija il-ħna ferriħa. U mill-ewwel il-parti li kienet offrit li Carmen kien il-karattru ta' Carmen Abdilla. U fil-fatt jiena barra li kont tkellimt ma' Carmen, kont tkellimt ukoll ma' Josephine biex ittini idea fuq il-karattru. U fil-fatt anke kienet silfit li xi ħwejjeġ ukoll nista' ngħid li Josephine hija waħda mill-kostumisti tiegħi. U ġojellerija u parrokki kull ma jkollu bżonn nipprova ngħinu. Tajna ħafna. Tajjeb, infakkar it-telespettaturi jekk jixtiequ jiena domana jiena għandi żewġ biljetti proprju għal din il-play. Biex tkunu tistgħu tmorru tarawha, tidher ħafna interessanti, żgur sa tieħdu gost, eventi din tisimgħu wkoll mill-atturi stess, hux hekk. In-numru tagħna huwa 52102057. Kull telefonata tiswa 50 ċentesmu. Irridu ngħidu wkoll li din il-kumpanija tajjeb volontarjat, kollox volontarjat. Mhux hekk. Iva, iva. Tajjeb, jiġri, u kemm qegħdin kas, kemm qegħdin nies, jiġri mhux għal din il-playbist. Fil-kumpanija kollha kemm tinġobru nies biex niftehmu hekk?
propjament inkunu ħafna attori skont il-play li tirrikjedi. Però bħalissa il-ħamsa l-qegħdin dawk li nkunu aħna soltu hemm jiena, Jean-Claude Borch, hemm Koppja, Ernesto Maria Tart, hemm Silvana Kutajjar, u f'din il-play zidna wkoll il-Joseph Mahoney u l-Sandro Vella, nixtieq nirringrazzjah minn hawn ukoll talli aċċetta lieħu semmana. Mbagħad hemm ukoll Jason Aquilina li jieħu ħsieb il-mużika tal-kummedji li jkollna bżonn. U bħala volontarjat, tajjeb, fejn tagħtu sehem intom? Ġifieri fejn tkunu, fejn? Il-volontarjat ġeneralment ikun f'idejn Carmen jew f'idejja u anke min mill-atturi joħroġ b'xi idea ta' post li nkunu nistgħu mmorru fih. Inċemplulhom u naraw jekk jaċċettawx l-istedina tagħna. Eżempju fil-Miliet kellna serata. Kien hemm il-ħsieb li konna ħanamlu għad-darba l-imsida fejn intellgħu aħna s-soltu u minn darba spiċċajna minnih 5 darbiet. Voldri barra l-imsida għamilnih Żammiet Klepp, ir-residenta tal-anzjani, għamilnih l-Istitut tat-tfal il-Fraddigu l-Ħamrun. Għamilnih Jasmine Home l-imsida, hija home privata tal-anzjani, u konna għamilnih ukoll ġo ward privata. Sejt ċismu bħal Ġistan. Iva. Saint Vincent de Paul. Saint Joseph Ward. U apparti minn kummedji ġili tal-lajtu serati wkoll ikunu sketches, kanzunetti u per eżempju jilbsu ta' kantanti popolari u jimitawhom dejmajn ikun hemm il-mużika tal-kantanti għaddejja, jilbsu bħalhom u jimitawhom. Kusera ta' ħelwa. Mike, rridni xtieq nisma' minn għandek. Meta inti qiegħed tagħti sehem volontarjat? Il-volontarjat għalija hija ħaġa sabiħa ħafna. Propjament l-ewwel serata li konna għamilna kienet bla ħsieb, konna qegħdin nagħmlu t-tieni serata għas-sajf qabel ma nibdew naħsbu għall-kummedji tax-xitwa. U meta konna qegħdin nagħmlu s-serata kien hija tisir f'Malta il-famuż popolari l-Ice Bucket Challenge. U jiena ħawfekal sekondu xi jgħidu lili għandna telefonata tajjeb. Hello? Hello Margaret. Yes, minn intijek joġbok? Margaret Evelyn. Evelyn, kif aħna? Evelyn, u fjeġin narak li għennet u proset ħafna. Grazie ħafna, Evelyn. You look very nice. Thank you. U l-iktar għet xin kellimi Josephine. All right, tista tkellima. Evelyn, u fjeġin narak, ħafna xili ma narak. Tista tkellima. Hello, Joe. Evelyn, Arrigo. Oh, Evelyn, kif inti, Evelyn? Ah, hala, Alvi. Kemmili ma narak. Vero, vero, għalek xempis, għet nu fjeġin narak ħafna. Ġili kellimi. Għalek, vera, keep up. Il-moral tijak li għandek unawgura l-atturi kolla u koll. Roset, għal-vera. Ġili, semmejtek ma Valder Marbek. Eħe, Iva, għalli, Iva, ġili nċempillu. Nselli għalik minn qalbi u ħadgost nkellmek. Ħafna, ħafna, Josephine. Keep up your good work, unawgura l-kom ħafna rdietu pjaċir u tatu gost li l-publiku. Grazie ħafna, Evelyn. Għanħallikom u proċed il-kulħat, eh? Grazie, Evelyn. Grazie ħafna, Evelyn, li kont maħna, Evelyn. Bil-alf kolla, Margaret. Lejli tajjeb, Evelyn. Thank you. Ok, good night, Albi. Grazie. Bye, bye. Grazie, tajjeb. Tajjeb. Konna qegħdin ngħidu li fit-tieni serata li konna minnha s-sajf, f'Malta kien qiegħed isir l-Ice Bucket Challenge u jiena kont ħriġt bl-idea mal-atturi sħabi illi wara s-serata nagħmlu l-Ice Bucket Challenge bejnietna u fl-istess ħin jarawna t-telespettaturi li ġew. Bejnietna l-atturi konna ġbarna s-somma sabiħa ta' 80 euro. U qabel ma bdiet is-serata Carmen kienet għamlet riklam għal-telespettaturi li ġew u b'kollox bil-flus ta' telespettaturi ta' sindku u l-helpers konna ġbarna s-somma sabiħa ta' 175 euro. Proset. Dik kienet ħaġa sabiħa ħafna fejn li ħadna gost aħna tajna pjaċir li n-nies li ġew jarawna. U kienet nista' ngħid l-ewwel ħaġa li għamilna għall-karità. U minn hemmhekk għajna sejri. Sewa, proset ħafna, proset ħafna. Għandkom hekk xi ħaġa pjanata għall-futur? Għall-futur dejjem ikun hemm proġetti, eżempju
issa wara Marzu jiġi l-Easter, però fl-Easter qatt ma tellajna xi ħaġa għar-raġuni li maħniex qegħdin daqshekk każ kbir u biex tagħmel produzzjoni għall-Easter tkun trid ħafna atturi. Però nibdew nippreparaw għall-Mejju, jibdew jiġu s-serati tas-sajf fejn fis-sajf preparajna li nagħmlu tliet serati għall-pubbliku. U fil-fatt diġa qegħdin naħsbu jekk Alla jrid tal-Ottubru wkoll. Jiena se nerġa' nfakkar in-numru tat-telefon għall-kompetizzjoni. In-numru tagħna huwa 5210-2057. Kull telefonata tiswa 50 ċentesmu. Jiena nixtieq ukollek hemm ammont imma ta' Zaza, hemm ammont ta' Zaza f'din il-kumpanija. Bħala Zaza qegħdin erba b'kollox. All right. Bħala Zaza hemm jiena l-ħabib tiegħi Jean-Claude. Il-prinċipali għax imbagħad jidħlu oħrajn jgħidu. Qed jgħiduli li għandna telefonata. Hello? Hello? Jekk jogħġbok, jiena qed insegwi l-programm, ġieli ċempilt. Insellim lek, sinjura, x'ismek jekk jogħġbok? Jiena Rita Kurmi, ġieli ċempilt, imma. Ok, Rita. Ma jiena xorta ninsegwikom ħafna, imma m'għadniex inċempilt. Ma jimpurtax, grazzi ħafna, ma llum ċempilt. Proset. Però jem nħu gost, illum qed nara l-Joseph imma hawni. Sowa. Skużani, għax il-kunjon palissa tagħha minn żewġa nsejtu. Ma jimpurtax. Rita. Ma jimpurtan kelli ma naqrek jogħġbok. Mela leħi, mela leħi. Għajdli Rita, qed nħu gost. Ħana għajdlek. Jiena għandi 74 sena u ili nsegwi lilek u l-ħutek kollha. Meta kontu tagħmlu, id-drammi il-ġansi ħoll il-Marsa. Il-laħwa tiegħi kemmilu. Fil-ħamsinijiet. Iva. Jiena vera konna jiena uħuti konna neħdu pjaċej. Aha. Kemm kien żmien sabiħ. Id-drammi kollha. Dawk id-drammi kienu sbieħ. Drammi kollha anke ta' fuq it-television u r-diffusion. Ara, qed nieħu gost. Vera nammirak. Grazzi. U anke ilu ftit kellek intervista fuq il-ktieb li ħriġt. Iva? Aha. Vera ħadd gost isimak. Rita. Jiena lilek u l-ħutek nammirakhom u kellek kuk ukoll. Hija Mahoni u l-papa minn għalija. Il-papa, iva. Wieħed John li kien jagħmilha l-iktar ta' suġġeritur. U żgħir kien pjanista. Ma vera kollha kont iħu pjaċir narakom. Grazzi. Waġni ta' x'kif kienet sbieħ qed iġibli. Rita? Vera u dil-ġimgħa semmejtek ġo qalbi. Eh. Għad kemmini ma narak, għax dal-axħar ma tanċ kod edha. Narak fuq xaqet televizjoni. Oh, għax issa qegħdin nikbru ħiju. Pjaċir vera ħadd pjaċir. Grazzi. Rita, nistan kelmek daqsxejn jiena. Eh, u l-programm tagħkom miss Magrita u missis. Magrit jiena. Jiena vera neħu pjaċir, qed iġibula ħafna affarijiet u nostalġija. Ippermetti li daqsxejn. Ejja minn segwikom. Ippermetti li nkellmek daqsxejn Rita. Hekk jogħġbok. Jiena sa nsaqsik mistoqsija żgħira, jekk inti taqtaħħa li taqtaħħa żgur, għandek żewġ tickets biex tur tara l-play tagħhom fejn hemm ukoll Joseph imma Mahoney. Tajjeb? Iva, għandhom xi farsa għandu jkunux hekk. Ippermettili. Għax kemm tifla miegħi u dawrituli u dana. Ippermettili daqsxejn. Tgħidli x'isima l-kumpanija tagħhom? Il-ħna? Suppost naf imma bħalissa il-ħna nsejt, il-ħna. Fer? Meta tkun ferħana, x'ngħidu? Ilna ferħija. M'hawnx għalik, proset. Inti għandek żewġ biljetti tajjeb biex tista' din il-ġimgħa tmur tarhom anke tara wkoll il-Joseph tirrexta, eh? Din il-ġimgħa meta jekk jogħġbu? Nhar il-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa li ġej? Iva. Taħi. Alright, nirringrazzjakom. Jiena biex inkellimkom ta' ċempel. Ismani taqtax ħalli mill-direzzjoni toħodlok id-dettaljiet jak, taħi. Niltaw mela. Niltaqgħu. Ħafna, ħafna. Mela, grazzi ħafna Rita li tajjeb. Nara personalment. Iva. Grazzjakom ħafna, taw kompli sejrin hekk għax vera qed nieħu pjaċir bikom. Grazzi ħafna u lejli tajjeb. Insellmulek. Insellimlek. Grazzi ħafna. Jiena nixtieq nirringrazzjakom ħafna li kontum jgħaj. Nawguralkom suċċess dan il-weekend m'għandix dubju li jkun suċċess. Però jiena nixtieq ngħid xi ħaġa żgħira wkoll qabel nitilqu tajjeb. Joseph ġabitli ktieb personali tagħha. Illum ma ħniex ħanitkellmu fuqu,
Għanajdilkom il-għalix, il-għalix jiena se nistieden il-Josephine biex tkun miegħi fil-programm 2030 biex nitkellmu magħha fuq il-karriera tagħha u nitkellmu wkoll fuq il-ktieb li kitbet bħalissa qegħdin taraw fuq l-iskrin tagħkom. Tajjeb, Josephine għandha ħafna x'tgħidilna, għandha 20 minuta u ma ftit għaliha, imma illum kienet qiegħda hawnhekk kienet qiegħda hawnhekk mal-kumpanija il ħna ferriħa, però se nerġgħu narawha magħna. Jiena għajli. Qabel ma nieqfu nixtieq ngħid li min jixtieq jiġi jara l-kummedja jista' jikkontattja lili fuq in-numru 7927-1921 jew inkella lil Carmen Galia fuq 9811-0142. Tajjeb. U minn hemmhekk jista' jakkwista aktar informazzjoni fuq il-kummedja tagħna. Jiena nissuġġerilkom li tmorru tarawha x'inna nara li ftit ħadgos naraħseb wara tarawha kollha, tajjeb. Grazzi ħafna. Nawguralkom nagħmel ġdid suċċess. Grazzi ħafna. Ibgħu magħkom. Grazzi tal-istadina. Ibqgħu kunu ta' għajnuna u ferħu lin-nies illi huma inqas forsi jinsabu f'mard batuti. Ekku. Żgur qegħdin tkunu ta' ġid. Grazzi ħafna. Lilek ukoll. Minn hawnhekk se ngħaddu għall-pakkett ta' reklami, ibqgħu miegħi il-xwarana lil Max Farrugia.